Siunt alie bene tale Spiritul Sanctum. Amen. El grazia ta zine Jesu Christu, ma abata laudata fu Spiritul Sanctum, tcum abo. Mie vagoare. Arfuch, femisinta, ops. Da nu al auguri alicum o alia ad immortesa. Și n-arfuch, n-arfuch eu. Le mie tu mamă. Yadina libanus. Prale le kele khai. Prale la agua aimuna. E io futa momenti. E io narfu e no asita. Preparato. Prende tre io tre bene messa in legge. Gloria all'Alla, filoli tasmeuit. O pace franca, mi admita l'età taiva. Farruc, in bel buc, nel morau, nel tucce. Rotule fai la gloria, pire teat. Le alla soltantissima. Alla messere di sta conici. Mule ebbe o anche di Gesù Cristo. Mule alla maruftalla, bene messere. In titnefi dubeta tenia, genalina. In titnefi dubeta tenia, ima tanta. Tiet fulemente al Messir, Vennalina. Alice tuadic atis, tuadic mulei, tuadic l'Oli Gesù Cristo, ma le Spiritu Santo fil gloria, tal Messir Amen. O disaldi no frua, andol carta, giordino, ne turbo. O alla, i fradeia mi popolo tiac, bisosia gieta da roh. Biex kif inti sebbaħna u ferraħna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni. Hekk ukoll għandna qawwija fit-tagħna nistennew il-jum tal-qawwim li wiet bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa għandna. U miegħek jgħix wasalt ta' flimkien ma' l-Ispiritu Santu għalejja tal-ejja. Il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-ħamsin, Pietru, flimkien ma' 11, għamu għal l-Lut bl-ħenoni. Nix sal-Judija, u intom il-kolli toqogħdu f'Ġerusalem. Kunu għafu dan u jisimgħu sewwa x'se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nazzaret kien bniedem li Alla tagħkom prova tiegħu permezz tal-miraklu u l-ġubijiet u s-sinjali li għamel bih fostkom. Kif intom stess tagħmlu. Lil dan Ġesu, Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassam minn qabel. U intom neħejtu billi sallabtuh permezz tan-nies ħżin. Imma Alla qajna mill-imwiet billi ħall irbit tal-mewt għaliex ma setax ikun lill-mewt iżżomm taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuq. Zamejn li mulej dejjem quddiem, għaxu fuq il-lemin tiegħu, tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u ntela bl-għena sieħu u ġismi wkoll jisrieħ fit-tama.
għax int ma titlaqx fil-mwiet l-ruħi u ma tħallix il-qartis tiegħek jara taħsar. Inti għarrafni t-triq tal-ħajja. Timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalli huma ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. Hu mietu kien mitfu, u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-hom stess. Issa hu kien profeta. U kien jaf li Alla ħalifu ġurament li kelli qiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej ministru. David ra minn qabel u ħabba l-qawmin tal-Messija u qal. Lakin mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu wara taħsir. Lil dan Ġesu Alla qal mill-imwiet u ta' dan aħna wkoll xhieda. Għalhekk issa li Alla għoliha fil-lemnija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiet. U sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tad-Din. Mulej intallimni t-triq tal-ħajja flimkien. Mulej intallimni t-triq. Ħarisni jew Alla għax fik hi miskien. Jien għedt li mulej insidi m'għandix ġiet ieħor ħiefek. Mulej inti s-sem tal-wirt u riżq tiegħi. Inti ż-żomm f'idejk xortija flimkien. Mulej intallimni. Inbierek lill-mulej li tagħni l-fehma. Imqarbu lejl qalbi tal-inni. Inżomm il-mulej dejjem quddiemi. Għax bih flimint qatt ma nitħarrek flimkien. Mulej intallimni. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi. U ġismi wkoll jistrieħ kwikwiet. Għax inti ma titlaqnix fil-wiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara qabar. Flimkien. Mulej intallimni. Intallimni t-triq tal-ħajja. Hemm il-bilja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa għal dejjem flamintek. Flimkien. Mulej. Għalli mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostolo. Eżis, jekk intom issejħu missier lil dak li bla ma jħares għandu ċuħ, jagħmel ħaq minn kulħadd skont l-emil ta' kull wieħed, għejxu fil-biża' iż-żmien tal-ħajja li qed intgħaddu fard barranija. Kunu għafu li intom kontu bifdija mill-ħajja tagħkom firħa li ħadtu mingħand missierijiet. Mhux biex ħaġa li tintem, bħalma jinfidda jew id-demm. Imma bid-demm għażiż ta' Kristu, li kien bħal ħaruf bla għajb u bla tema. U kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja. Imma deher fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikhom. Bih intom temmu fanni li qajmu mill-ibwiet u taħ il-glorja. Hekk il-fidi tagħkom iju kwan ta' mafanna. Il-kelma tal-bani. Jitħatu bejnietum fuq kull ma kien ġara.
وما بيتخطوا يتكشفوا بينيتهم. جزوا نفس الرزق ليهم وبقى مشي معهم. إما ليهم قال لهم شو يسوق وما صدقوا شافوا. وقال لهم شو انتم تهدوا بينيتكم انتم وميشي؟ هما وقفوا بهار صدقني كتفوا بوجهم. إن بعد وقت منهم يسموك ليه وفاويجم وقال لهم انت وعدك الباراني في جيروسالم لما ترجعنا من مريم شجارة استأسي عمجز قالوا له داك اللي جارة الجسو تلات سرك لكن بروفيتا ستان فلمير وفي الكليم قدمانو قدمي بوبل كله كيف الأساسين الكبار وكابيتانا تاعو في دين الكفرناتور بيش يكون يكون دانات الموت وصالبوخ احنا كنا نتمام لي وكن داك اللي كانوا يفدي لإسرائيل إز ديسا فوق كلش جاد داك التيم من دام الجاية يسو كل شهود من السادانة هزدونا أش ما روك بين إخليني أبار كنت أفرو تيام ما سابوش جويد وكل اللي دارو لهم شي أنجلي لقلو لهم يوخاي إن بعد ما رو دين الأبار شهود من تانا وسو بو كلش كيف كانوا قالوا الناس إما ليلو ما راهوش قال لهم جيسو كم انتم بولو هوت قال باش تعملوا كل ما قالوا البروفيتي وما قالوش المسيا يباتي دام كله هو يدخل في الجلوريا تيام وبدا من موسيقى البروفيتي كلها يفسر لهم كل ما كان مكتوب في السكرتور متى قربوا لي راها الفيكين وسيرين وعم تبروه اللي كان سيري بقى سيري أكتر البوت بس دو ما جالوه يبقى معهم قالوا له يبقى معنا خشي سزار غفنهيم واليوم جا وصل بشي انتين انبا الدخل بشي يقعد معهم ووقت اللي كان فوق الميدة معهم قبط الخبز قال البركة وطيور إن بعد الفتوة ما ينيه بوغار فوق ازدوها من موتهم وقت اللي هو بدو يعيدو ما كانتش الكبسة قلبنا جوا فينا هو ويتقلبنا في تروي في سنة السكتورة داك السن ستس قاموا ورجعوا نورا جيروسالين ام صابوا للدعش واللي صخابوا مجبورة في المكان ودانا قالوا له الملايين عم تسلوا لين شمو وما قال تعرفوا له مش كان جرانو في الدرين وكيف كانوا عرفوه في الاسم تامومس الكلمة تقولي دوك المومنتي عرفوخ عرفوخ ام غفنا شي تايد فوق دالفانجيلو نشتيقي هو بونتي للصوت ما تعش نتكلم فوق ما نشتيقي للصمام وفديت معكم عرفوخ عليش
وġesu stess li kien qiegħed jippreparawha. Jiedu Santa Faustina li ċ-ċentru tagħha kienet l-Ewkaristija u qudiesa. Ma kienx biex tagħmel is-sijasa huma. Imma s-sijasa ma kienet tagħmilha ta' skiet. Sija qabel il-qudiesa ma tkellem il-ħadd. Tipprepara għal din il-laqgħa speċjali. U tajjeb li aħna nkun nagħmlu il-mistoqsija li nafusa ma jien kif qiegħed nipprepara għal din il-laqgħa. Almenu niġi dawk il-ħames minuti fil-Knisja bil-kwiet naħseb nar x'aħ jiġri aċċar. Biex nafu. Għarfuħ f'kuntest ta' ikla. Isna nindunaw ħafna li ġesu x-xux t-kan il-darba jidħol f'dan il-kuntest ta' ikla. Ta' biberija. Ta' intimità. Ta' mamma. Ġesu l-es li kun f'tant viġin tagħna, il-bniedem li tant ifittex li mħabba u ma jsibx. U jinsa li l-iktar moment fejn inti tinbena bl-imħabba tintaqa' ma' dak li huwa l-ħbtuq tal-imħabba ma' Ġesu Kristu. Il-kuntest tal-ikla. Interessanti li wieħed mal-ewwel jinduna l-Ġesu jistibnuh ibqa' magħna. Imma f'daqqa waħda jimexxihom. Jħossibu. Għadin ġiju kol fil-qudiesa. Nistibnu, jistibnu s-saċerdozza biex jiġi. U mbagħad jiġilu u jmexxi kollox. Issa Ġesu rid jgħidilna li f'dan momenti f'din l-Ewkaristija, f'dan il-qsim tal-ħobż qed jgħidilna fid-diffikultajiet kollha li intom tintaqgħu jekk kien ħames lejkom id-dan ejta x'intom tkellmuna l-ibdan jgħidlek għandha dik l-oħra dik u l-oħra dik tant igwiet u tant isibijiet u tant mart u tant diffikultajiet u tant qegħdin nistennew tant affarijiet oħra. Imma ninsew li dal-Vanġelu qed jurina li f'kull diffikultà jekk nemmnu fih. Timmexxi kollox. Għaddejna diversi esperjenzi din il-ġimgħa fejn intqalna ma' ħafna diffikultajiet. Fosthom anke ċ-ċelebrazzjoni li għamilna bħallum ġimgħa. Kellna ħafna diffikultajiet fil-festa ta' Għnejna Divina. Imma dak għaxan fdajna fiħ, għame dak li rrit u. Anke l-funeral Tommo Klorez, int għajna ma diffikultajiet, imma Ġesu għame dak li kellu jgħamlu. U inti taf, xabu. Għax ta' kħax, kellna bżonn ikollna dik il-fidi, dik it-twemmin li fid-diffikultajiet kollha tagħna. Fil-tiet il-qalb din il-mixja ta' dawn iż-żewġ dixxipli kompletament qataw qalbhom qed jiddubitaw f'kollox. Imma għandna kien Ġesu li qed tihom dak il-koraġġ qed ifakkar għalhom u jtihom it-tifsira tal-kelma tagħna biex jemmnu fih. U li qiegħed imexxi kollox. Jekk noħorġu minn hawnhekk illum u nemmnu għadin f'kull ċirkostanza li nkunu għaddejjin u l-awtur tagħha kull ma rridu aħna ma fiex kluġ. Ma naftaħ. Inħalluh. Kif jagħmel dawn il-ġesti, kif Ġesu qabadu l-għamel qed jagħmel
daw il-ġesti u ma mal-ewel ftakro. Ftakro. L-Evangelu ta' San Ġwan, meta jitkellem fuq l-Ispiritu Santu, jgħidilna biex nitolbu ħalli ifakkarna għax ninsa. Ta' kollu li ġesu għamel. U f'dawk il-momenti, il-mod ta' kifu qiegħed imexxi din l-ikla, il-mod kif qiegħed ibierek, jaqsam, jagħti. Ftakru. Dan hu. Bħal ma Ġwanni. Jgħid il-Pietru meta jmorru jistadu ma jaqdu xejn, dan hu ftakru. Meta qal lilhom itfgħu minna ħadan li min ta' dgħajsa u ssibu. Alla ma qbadtu xejn, ftakar. Ġwanni l-ewwel wieħed li ftakar dan hu. Kellna bżonn li aħna wkoll il-memorja tagħna niftakru kontinwament kull darba li nieħdu hawnhekk u nieħdu sehem fil-Qudiesa u fl-Ewkaristija. Qed nerġgħu nużaw it-tifkira ma mhijiex biss tifkira xi hija reali. Imma ħafna min-nies jifqgħu ftit fuq dak li kulla qed injaraw ma jifhmux xi tfisser dak il-kliem li s-saċerdot kien qed jgħid. Waqt li jbierek konsakra tqarbin li inti tiftakar. Tiftakar xi storja ta' rivelazzjoni hemm għal mijiet u mijiet ta' snin anke qabel Ġesu ma waqqaf l-Ewkaristija. Il-Vanġelu tal-lum jibda fl-ewwel jum tal-ġimgħa. L-ewwel ġurnata li Ġesu għamel mewt. U narawh għaddej non-stop gasta. Jidher il-Marjam ta' Magdala, jidher il-Pietru, jidher id-dixxibli, jidher l-Apostli, jidher li dawn iż-żewġ. Isu il-ħin tant huwa prezzjuż għaliex Ġesu kien jaf li għandu erbgħin jum. U f'dawn l-erbgħin jum irid tant idewwa, tant jgħallem biex jippreparahom li wara dawn l-erbgħin jum issa kollox bidejhom. U llur kull ġurnata Ġesu qed jużaha kif jgħidu bl-Ingliż to the utmost. Propju bil-lejl qed jidrilhom, qed jiqaf magħhom. Qed ifakkarhom u jgħallimhom u jippreparahom għal dak li ġej quddiem. Qed idihom dan is-sens tal-qawwa tal-Quddiesa tal-Ewkaristija għax jaf li hemm qed jimoħra meta ħajitla l-Ewkaristija inti trid iżommok. Kif tista' tibqa' tgħix f'Ġesu? Kif tista' tibqa' titlob? Kif tista' tibqa' temmen meta ma tħuss hemm fl-Ewkaristija? Meta Ġesu fl-ewwel ġurnata tiegħu mal-ewwel qed jagħti l-importanza enormi li jekk inti tinsih ħatarfu fiq-sin tal-qobs. Narfu. Ħuti dak kullu li qed japplika għaż-żmien li qegħdin nexu. Kull ġurnata tgħod tagħlu wiex. Kull ġurnata iridu niftakar. Kull noġġata, kull ġurnata ridu nitalu. Minix għandu barkom l-iskola imma ti titgħallem minn l-esperjenza tiegħek. L-esperjenza li Ġesu kun qed jagħtina ma jkunx qed jagħtihomna għal xejn ma qed jagħtihomla biex inti tikber u titgħallem. Għax iż-żmien, iż-żmien ġej. Huwa żmien ta' barka, ta' grazzja, nossuh. Nossuh billi nġedduh fil-memorja tagħna. U nitgħallu minnha.
il-disċipli, l-apostli. Tħalma. Tħalma sewa. Tantana, il-fej sena wara. Għadna nitkellmu. Għadna nitqandlu. Dik il-fidi. Li kellhom huma. Ħuti, nistgħu sija tiegħek għalikom. Tidduru lejk, Mija Ġesu. Għax intijiet mara. Għallimna narfuk. Għallimna nitanu narfuk. Fil-sin tal-ħobs. Għallimna nitqanlu. Nitħeġu. Nemozzjonaw li nafusna. Slimanik Maria, bil-grazzi l-bija l-unajmijak. Birka jinti fost il-nisa, bijak il-frot ta' ġuftijak ġessu. Adissa Maria umana, t-lobalina bit-imbi, issa u fissija tal-mautana. Amen. U għad li bil-wifna, nċħu ta' kullu li ta'rif. Tiċħat l-satana, l-mil kullu tina. Da' kollu li waqqa l-lub, il-supervja, il-rabja, l-era, il-reba, il-telqa, il-bruda, il-zina passjoni. U t-poġu ġesu bħala l-nukusit tako, iva. Din il-fidi tagħna jagħna niftakru li nistqarru Ġesu Kristu sinna. Amen. Min irid jista' jagħti id-donazzjoni tiegħu waqt li aħna nieħdu għall-offertorju donazzjoni aċċettati Ġesu jiena naftu.
Itolgu ħuti sabiex dan il-sakrifiċċju ti għajutakom, ikun joġu bil-għadha l-messir u li jista kollox. Għammu lejn minn idejk il-sakrifiċċju għat-tefida, tiġi t-tana kif-sakrifiċċju. Il-għammu lejn l-offerti tal-Knisja Ferħana. U għati għalet għawdi l-għena ta' dejja minn tlitanta minn t-maħħa biex t-fraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej maħkum. Nerfu l-lumna l-fu. Nisuħaj il-mulej għal-għatar. Sewa bxera tassiru mulej ta' jibutaġini ta' salvazzjoni ta'na. Li dejjem nistqarru l-glorja tijak. Is-saffer għakbar jaxadu għafna nizmin li fieġa simbikat Kristu il-ħaluf ta' dejt ta'na. Wara s-sakrifiċu l-mewtiju u għamix ma' n-muċabta. Issa bħala vittma dejjem ħajja. Bla jedu jofrilek li l-nifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jqafx jidħol għalina quddiemek għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kullu kien fid-dinja. Il-bnedmin minn kollha jitlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setgħat tal-anġli jiġulek innu ta' glorja u bla jedha jitjennulek. Qaddis, qaddis, qaddis li għala tal-eżerċtu smawitu l-għadu hija bil-glorja tiegħek. U sanna fl-għoli tas-smawit, birek minġej fissa minn għulej, u sanna fl-għoli tas-smawit. Tista s-selu int bħalek. Inti l-għajt kollu t-sija. Għaddis għalek metolbuk dan l-offerti. Il-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem. Demi xere tal-inkum għal-katra, għal-maħfra ta' t-nabit. Għamlota, tifkirat.
Għalli l-ebda għatrata dimmek t-nishtiqta għal-xej. Dan misteru tal-vidi ta' unħabru mut tijek mulli. Inxandru bil-ferm għawnien tijek. Nistennewk. Sama tiġi l-klar. U għalek għannam namlu dan t-fina tal-mawt mawin ta' sinna ġesu Krist. Nofru l-ek mulli l-ħobs ta' ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. Rodu le ħajta li joġbut l-għana u timmek biex nattok. Biċu kontanna li tolku l-Ispiritu Santu jaqqatna u ġisa u jend li jedna li nadu sami ġisa u tħem ta' Krist. Ftakar u lejfi knisja tijek imxħata ma' tenja. U għet għafim għabba fuq kimman għabba Franġisku. Mela ċiskop ta' ċans, niskop ġuż li għatim, għassa ġuħdu għati ma' l-istinti għakolla. Uftakar kol fut ta' li raħdu għitama tal-qawmin, uftakar f-mietin għakolla. Daħħal għutimek fid-daw ta' s-sebti għak. Xajna li nal-kon jitrubuk. Għatina u kol il-wer ta' ħajja tal-ejn, fimkien ma' Marija veġnem għanzja ma' l-għomna. San Giuseppe. Għaddisi protettori kolla ta' li jiex fil-bibelija tijek sa' mil-bidu ta' tijek. Għamene maħħum il-fakruk un-sakruk ċesu Krist. Ebbe. Bi Krist. Ma Krist. Fi Krist. Jina tal-i li kalla bis-sibi tista' konċ. Mkiema l-Ispiritu Sant. Kulġiħu gloria. Għaddejjem. Amen. U flimkien nitolbu t-talba li għallemna Ġesu stess. It-talba ta' missirna. Missirna li jinti f'ismawiet jitqaddes issak, tiġi santnat, kulli tritiet kif issak, egna fl-art. Ħobsna l-kumjum, għatina l-kum, għaffrinna l-mubietna. Għal ma nafu minnu għati għalina. La teħħalix fil-ġri, steħnisna bittin. Elisna nitolbuk mulej minn kuntin. Għatina fil-ġriba għunin għati għak il-bħagġu għizminna. Biex nkunu kħilisa li għabin nkunu mħaxa minn kunin kujt. Aħna li nistenne u nittamaw. Ilejna bħiġi la salvatur taħna ġesu Krist. Mulej ġesu Krist li għak. Għallilkom s-slim, nadjikom s-slim tijaj. Tħaris li n-nubit, izda ħaris li n-fidi tal-knissi tijaj. Għatijas l-mula għadalin t-trit fi, li t-iġu s-salta, għal-dijem tal-dijem. Il-baċi tal-mulej, tkun dijem. Nos. Għaruf tal li t-neħi l-nubiet ta' dini, ħena lina. Għaruf tal li t-neħi l-nubiet ta' dini, ħena lina. Għaruf tal li t-neħi l-nubiet ta' dini, għatina bħaċi. Mulej ġesu Kristu għatobbuk li dini t-marbina bil-ġisa mundjan tijak. Ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda fejnina tijak tkunna lija. Għalsi għu fejqa ta' ruħi u ġisu. Dan ġesu, dan l-ħaruf tagħna, dan huwa dak li neħi n-nubiet tad-dinja. Mulej ma jistgħux li tidħol ta' tissaħaf tiegħek, żdejt kemm huwa għadha. Mulej ma jistgħux tħol ta' tissaħaf tiegħek, żdejt kemm huwa għadha. Mulej ma jistgħux tħol ta' tissaħaf tiegħek, żdejt kemm huwa għadha.
Thank you.
tfuħ fil-qsin tal-ħobs. Tlieta u l-erba għumu rendi fissita nafsu bis wara adorazzjoni. Il-ġemgħa għumu fuq television fissita nafsu bis jekk ma jaqala xi ħin fi tibni nafsu programm ġesuita nafta fik il-ħadd niġu għumu hawnhekk fis-seba' kwart ta' filgħaxija. Nieħu. Fiċiba tiegħek mhu ħares lejn il-poplu tiegħek bħalma mhux bok inġettu fil-misteru ta' ħajja tajba, qed jieħu kolli jasab fil-qawmin ġisem imsabba fin-nuqqas ta' taqsir bi Kristu sidna il-mulej magħkom. Biex u rasla nċieħu l-barka tagħna bi berikkom alla li jista' kollox imsir u li ben l-Ispiritu Sant. Orwejxu fil-paċ ta' Kristu. Mument żgħir. Ġivajni ġemma fina. Tirrodu l-ħajr ta' dawk kollha li tagħmel. L-għaxqa tiegħek ma ngħidx. Dbierek u titfal grazzi.
Inna jnejna. Bixana għaddejna. Ulġara għtana. Kuni dejja mnesti. Bix nilewa. Dik il-park. U b'daw il-grazzi. Et nitrobbu kuni ġissu. U għat li tħandi n-fosna il-lejla. Kompli. Fil-lejna tijak. Xerret. U qassa. Il-barkiet. U l-grazzi tijak. Thank you.
Gloria al Messie, o del Ben, o del Spirito Santo.